Fl-aħħar indirizz qabel il-poplu joħroġ jivvota l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli qegħdin fl-adba ta' bidu ġdid għal pajjiżna. Matul il-Mass Festival Dr. Borg għalli din il-kampanja kienet l-ikbar privileġġ ta' ħajtu. Sosna li kull fejn mar fil-pjazzett skejjel urħula ħass il-poplu għaċċan għal-bidla. Għalli meta ftit xurilu nata l-privileġġ li jkun kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni wieħed sil ġdid ta' politika u għalli l-kampanja u ċertifikat ta' dan. Iddeskriva l-politika tal-Partit Nazzjonalista bħala waħda taqda u li qatt ma kien beżan jew intimidat. Għalli l-Partit Nazzjonalista kien lest bil-viżjoni tiegħu u b'kuraġġ ta' sur. Kompla li l-partit għażel li jiffoka fuq il-futur, partikolarment fuq iż-żgħażagħ biex ikollhom ħajja ta' kwalità. Għalli l-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq il-ħaddiem, għalli għalhekk din l-elezzjoni mhix logħba futbol imma dwar x'futur iridu naraw għal pajjiżna. Irrefera l-Manifest Nazzjonalista nnifs ġdid u għalli jemmen f'ekonomija li tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tagħha u mhux tal-calculator u bbażata biss fuq ċifri. Għalli n-numri fuq il-karta jistgħu jfissru ħafna imma jistgħu ma jfissru xejn għax fi kliemu l-aktar ħaġa li tgħod hija l-produttività. Għal ukoll il-programm elettorali jiżgura aktar flus fil-but bin-niġeġ ekonomiċi ġodda. Għalli ekonomija b'saħħitha jibbażata fuq in-nies u trid tissaħħaħ għal dawk li ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja. Illenga wkoll numru ta' proposti fosthom aktar starijiet madwar Malta Għawdex u trasport aktar effiċjenti. Għalli anke li l-ħaddiem irid jagħtih l-għajnuna kollha biex jilħaq aktar, jikber u jkollu d-dinjità. Żied li hu determinat li l-ħaddiem jingħata l-għodda biex ikompli javvanza. Dr. Borg għalli kontrarju għal Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista kien iffukat fuq il-negattività u biża. Għalli ħaddieħor kien f'paniku għax induna li n-nies qed jiddejqu wara 13-il sena jisimgħu weda wara oħra u li issa jistħoq ilhom aħjar. Żied li l-Partit Laburista ħabbar elezzjoni bikrija għax ħaseb li din kienet se tkun biss formalità, iżda skontu sa poplu maqut u għaċċan għall-bidla. Dr. Borg għalli għabela kien ossessjonat bil-passat u bit-tfih tat-tajn u attakki personali. Irrimarka li matul il-kampanja kien hemm abbuż frenat ta' poter, promozzjonijiet, transfers u ċekkijiet. Għalli l-Partit Laburista uża l-makkinarju kollu tal-gvern biex jibqa' fil-poter. Għal ukoll il-Partit Nazzjonalista mhux se jieħu xejn minn dan. B'referenza l-Partit iż-żgħar Dr. Borg għalli jekk il-poplu jivvota l-partit ieħor ikun qed jgħin li l-Partit Laburista jibqa' fil-gvern. Għalli nhar is-sibt mhux biss sempliċement vot imma jekk il-poplu jrid jgħix f'kaos jew jixtieq jaqbad itri għall-bidla. Tem li minħoloq kaos ma jistax isolvih u għalhekk hemm bżonn ta' nifs ġdid.